Kull min qed jgħaddi mill-inħawi tal-Mellieħa qed jiffaċċja kju kbir ta' karozzi illi fl-eqqel ta' sħana ma jinżel xejn tajjeb mas-sewwieqa Maltin u Għawċin. Bħalissa traffiku qed jiġi ddevjat lejn iċ-ċentru ta' din il-lokalità, eżattament minn triq George Bort Olivier għaliex qed isir xogħol infrastrutturali fuq il-bypass tal-Mellieħa. Minħabba li din it-triq hija dejqa wisq u jkun hemm ukoll vetturi pparkjati, ikun hemm konġestjoni kbira ta' traffiku illi twassal għal kjuwijiet kbar. Dejjem l-istess. Kemm iddum bejn wieħed u ieħor fit-trafik? Skont illum ħafna traffiku. U qasam ix-xogħol u hekk. Indum ħafna ddum. Bit-turisti ser iċ-Ċirkewwa u nabbi miċ-Ċirkewwa l-isfel biex niġbor in-nies mill-lukandi mill-Maritime Hotel. Jew mill-lowna irrid indur id-dawra kollha. Nitla' mill-bypass u nerġa' ninżel ġo tat-trafik biex niġbor in-nies. Ġieli tagħmel sija waħħal u jekk issib trakk wieqaf dik nhar domna satej u nofs. Satej u nofs waħlin għax waqaf trakk. Missom qabel fetħu dik it-triq m'għamluhiex one way hawn. Nagħmilha one way, imma l-lesti l-oħra ħadd tkun tista' tgħaddi mhix hekk. Innawwaħ lin-nofsija. Dejjem hekk ikun it-traffiku. Dejjem hekk. X'tora trafik ħa m'għandniex kwarta. Kwarta tistennew. X'tagħmel? Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu il-kelliem laburista Charles Buħaġar fakkar kif is-Sindku Nazzjonalista Robert Kutajjar kien iddeċieda li din it-triq tkun miftuħa minn direzzjoni waħda biss, deċiżjoni li l-Ministru Austin Gatt kien qal li ma kienx jaf biha. Qal li kieku kien hemm ippjanar aħjar dan l-inkonvenjent ma kienx jinħoloq. Setet il-bypass inħadmet f'ġiex fażijiet pereżempju, ana naħa waħda minnhom bħalma sar ġewwa triq Garibaldi ġewwa l-Marsa. U dawn l-affarijiet li setet ġiet ikkunsidrata kienet li tipprovdi servizz il-Gozo Channel alternattiv, mhux biss ġifieri l-uniku servizz, tħalli dak taċ-Ċirkewwa imma terġa' tmur għas-servizz li kellha minn ġo San Miżun. Il-Gvern suppost għandu policy li fis-sajf ma jsirux xogħlijiet infrastrutturali f'żoni turistiċi. Iżda fil-każ tal-Mellieħa jidher li dan ma applikax. U fl-eqqel tas-sajf meta jkun hawn ħafna turisti jiġu għal-btala f'din il-lokalità, jiġu fir-restaurants f'din il-lokalità, jagħmillek proġetti bħal daw li qed ikunu ta' żvantaġġ għal min qed jinvesti f'dawn il-lokalitajiet. Xogħol fuq il-bypass tal-Mellieħa mistenni jibqa' għaddej sa tmiem din is-sena.